Dan huwa l-online show ġdid tiegħi Drink Ma' fejn qiegħed insirna fil-mistiedna tiegħi jew aħjar qiegħed insirna f'aħjar it-taste buds tal-mistiedna tiegħi skont it-tomiet favoriti tagħhom u l-esperjenzi relatati mat-tomiet qiegħed nikkrea drinks li intom tistgħu tippruvawhom id-dar. Miegħi llum għandi tattoo artist. Huwa attiv ħafna fuq is-social media u jitbaqbaq ħafna għad-drittijiet tal-businesses iż-żgħar bħalma jmexxiju. Rajnih jerbaħ ir-reality Licorice u huwa gin lover. Fil-fatt illum krejajt drink bbażat fuq il-gin li miegħu inkludejt il-hibiscus tea kif ukoll il-Monster Energy drink. Miegħi llum wara l-bar Dylan the Mad Tatter. Hello. Kif aħna? Mhux ħażin, inti? Jien tajjeb. Dylan, meta tkun ġo bar, li mu normalment id-drink ta' Dylan? Gin tonic. Iġbri m'intix avventurus, jekk tara drink ieħor bil-gin tordnaħ, jew. Le, mela 100% flavored mhux problema. Imma bħala il-qofol ta' kollox gin naħseb. U fil-fatt jiena din kif taqbattejt il-passjoni tiegħek lejn il-gin spiratni biex nikkrea drink naqa' partikolari. Ħan nikkombina naqa' tomit naqa' mhux tas-soltu u jirrifletti naqa' l-personalità tiegħek ukoll dan id-drink. Min dejjem kont gin lover? Le, ta' qabel naħseb aktar fuq vodka kont. Imma mbagħad jien naf jew forsi maturajt jew xi ħaġa u li naqa' fuq il-gin. Imma taf li dik kemm il-darba tkellimt ma' nies fuqha u kulħadd jaqbel miegħi wara ċertu żmien isek kollok bżonn tbiddel id-drink. Vera. U anke wkoll minħabba li d-dinja ta' drinks tevolvi wkoll. Ġifieri fil-passat konna nisimgħu b'ħafna iktar drinks li kienu bbażati fuq il-vodka llum il-ġurnata jew ftit ta' snin ilu bdejna nisimgħu iktar fuq drinks li jkunu bbażati fuq il-ġin, allura bla ma trid tkun trid tesperimenta u tkun trid idduqhom. Dylan, mill-1 sal-10 kemm tbagħtu bil-hangovers? Skwantu, imma naħseb I would say 6. 6. Għax il-limit dejjem hemmu. Aħna flimkien ma' Fit2Go għandna rigal żgħira għalik biex naċċertaw ruħna li wara li jkollok xi night out tgawdi għall-ġurnata u ma taħlijiex. Għandna ftit sachets hangover aid, żommhom handy, ħudhom qabel torqod u l-għada il-ġurnata ma taħlijiex. Dylan, the Mad Tatter, minn fejn ġie l-isem? Ifhimni, tisma' ħafna tatu studios isek bil-kelma literally tatu. U tipprova dejjem you stand out from the crowd taf kif. Allura naqra searching li hemm u fuq l-internet u hekk u evolva naqra l-isem. Minn meta kont żgħir kont tħobb tpenġi l-arti kienet fik? Iva, penġi in bħala pencil drawings u any art of form of art. Minn dejjem, imma ovvjament tattooing at a younger age isek ma tkunx daqshekk fimtu mbagħad bil-mod. Imma minn dejjem minn penġi. U x'wasal l-ewwel il-karriera ta' tattooist jew it-tattoos tiegħek? It-tattoos naħseb l-ewwel għamilt esperjenza jtrini tattoo vera u mbagħad dej fuq il-karriera tiegħi. Issa probabbli minn għandu tattoos ħajtaqbija b'dil-mistoqsija ħanpoġġilek, imma għandi kurzità biex inkun naf jekk tattoo artist jistax jagħmel tattoos fuq innifsu. Fuq innifsu iwa, ma jiena għaddejt minna darba u ma neġgħux ngħaddi minna darba oħra. Jiena ma stajx niħħendi li għal-pressure li ma tix tagħmel żball, ma tistax tiċċaqlaq, tara kollox bil-maqlub kważi, so it was a one time. U normalment dejjem tuża l-istess tattoo artist biex tagħmel it-tpinġija tiegħek jew tħobb taħdem ma' nies differenti? Naħdem ħafna ma' nies differenti ta' barranin u lokali wkoll. Mifhimni iktar ma tintaqa' ma' nies u artisti differenti iktar titgħallem. U kulħadd taf da jpenġi jew le? Tara naqra l-portfolio tagħhom ovvjament, imma mbagħad ifhem tkun open-minded bħala artist taf kif. Dylan, jien nifollowjak fuq social media u tella ħafna stories, ħafna poprati, ħafna affarijiet naqa' mhux tas-soltu. Dawk naturali jkunu jew ħafna minnhom no staging u ħafna naturali. Jiġifieri l-affarijiet jiġru warajk jew inti tiġri wara l-affarijiet? Naħseb ftit minn kollox jiena, naħseb. Laqja ta' ma nistax ma nitkellmux fuq Licorice, sentejn ilu, kurzita waħda jkolli jiena dwar it-tim li tkunu ta' Licorice, la darba tiġi lura. Teqpaw ħbib, teqpaw tiltaqgħu. Iwa, ta' ikonna communication, ifhimni mhux ħajlek regolari, fim ta' kulħadd bil-ħajja tiegħu biżi. Imma nintaqgħu għandi klijenti, baqgħu klijenti, jiġu l-ħanut, lemmu law, nintaqgħu naqa' morning drink ġieli wkoll. Meta kont Licorice, batejt bl-ikel? Ħanina. Mhux kont tbagħti l-ġuħ jew kont tbagħti li l-ikel mhuwiex l-ikel normali li tiekol? Dak il-ħin mhux ħatoqgħod tgħid għax dan ma nħobbux u le, imma li taqsamtu fiha bejn tliet minn nies hija xi ħaġa gravi għalija u tittaħli dik l-enerġija kollha. Ġifieri il-ġuħ kien wieħed mill-fatturi li ħassejt l-iktar tqila lija. Avventurus fl-ikel inti Dylan? Ma niddejjaqx nipprova, imma affarijiet li ma nħobbx xejn ngħidu hekk, imma mhux ħaniddejjaq nipprovahom xorta. U spicy food?
it-tolleranza tiegħek hekk għaċ-chilies. Ifimni, mux ħanajdlek li hija extreme, imma ma jdejqunix ta' jekk jdejquni tarani x'naqbaħ nereq bla Tibda tereq. Normalment meta jkun vera jaħraq iċ-chilies jien nibda nereq minn wara mill-iktar postijiet mhux ta' soltu qed nitkellmu fuq l-spicy food. Jien uħu gost ħafna nistidan nies id-darek, vera uħu gost hosting u wieħed mid-dips li l-iktar li nagħmel id-dar vera easy u dejjem jaħdem u dejjem naqta' figura tajba bih huwa l-spicy tuna dip. Pratikament sempliċi ħafna, tuna, mayo, sriracha sauce, ground ginger u tista' tuża fresh ginger ukoll, chili powder, garlic powder, tħawat kollox u għandek id-dip lest. Imbagħad jekk trid titkessaħ naqra, jien għandi din it-tip li bir-reps naqtaħħom bil-forma, nagħmilhom fil-forn, jiġu qshom kapsek timlihom. Tista' isservi fihom, fimni. Nipprova. Kif intek hosting bil-ħbieb, torganizza, tippreferi stidnuk milli tistieden? It-tnejn ta' nħobb insajjar ħafna, tiddejjaq tnaddaf ovvjament naħseb kulħadd jiena, imma unħobb eżin laħam u hekk ġifieri kollox nipprova. Dylan, il-personalità tiegħek l-affarijiet li tħobb intispirawni biex nikrea drink oriġinali. Semmejtu The Mad Licorice, drink energizing, flavors naqra mhux tas-soltu. Għal The Mad Licorice irid ikollok il-bar tiegħek stokkjat bil-ġin, pineapple juice, hibiscus tea, Monster Energy drink, imbagħad għandek bżonn ftit mint leaves biex tkun tista' żejjen fl-aħħar. Jew inkella tista' tagħżel li tistokkja l-bar tiegħek biex tipprepara The Mad Licorice bil-Mad Licorice Pack mill-website ta' Hansa White Sand Spirits billi tafas fuq il-link li ssib fid-deskrizzjoni ta' dan il-video. Kombinajna ingredienti mhux tas-soltu. Jien ħanibda billi nimla t-tazzetana bis-silġ. Għal dan id-drink, pers li huwa gin-based, ħanibdew billi nitfaw 2 shots gin. Kull tazza. Ħanitfaw 1.5 shots pineapple juice. Issa l-iktar ħaġa differenti u mhux tas-soltu li żgur qatt ma doqt huwa l-hibiscus tea. Spjegajna x'inhu għax. Pratikament huwa infused tea, jinxtraw lesti l-hibiscus tea, ovvjament li għamilna ħadna iktar xogħol għax inti tipprepara t-tet ħalli jiksaħ għax inkellek ħatamlu bit-tesħun, ovvjament ħatitlef l-iskop kollu tas-silġ. Ħanitfa' 2 shots minnu. Mbagħad biex vera tieħdak it-twist mhux tas-soltu u dik naqra energy kick, jiena ħanuża l-Monster biex nittoppja kollox. Jekk tkun trid vera titkessa mbagħad tista' tagħmel naqa' garnish. Pineapple. All right. Cheers. Chin. Tlaqna. Vera l-spaghetti. Ara, jiena bħala karattru, da drink inqisu, it stands out vera different mis-soltu, it-tomit tiegħu jieqpaw jinbidlu ma fxek mhux terrealizza la darba tixorbu drink ikollok tom, mbagħad kif jibda jgħaddi l-ħin, tibda it-tiem tomit differenti. Il-fatt li użajna l-hibiscus tea xi ħaġa naqra mhux tas-soltu u dak il-Monster Energy drink fl-aħħar naqra kick. Ma ninsawx li użajna 2 shots of gin, għalkemm huwa easy to drink, niftakru li għandek double f'kull wieħed. Cheers. Thank you, Biex ngħidlek grazzi għal Hansa Wines and Spirits ħanittoppjaw lek id-drinks cabinet tiegħek, is-celebration li jmiss ħatiftakar fina grazzi għal Hansa. Hekk mela, niżilha, jekk int trid tistokja l-bar tiegħek biex tkun tista' tagħmel The Mad Licorice, tista' tikklikja fuq il-link li hemm fid-description ta' dan il-video li ħajjieħdok fl-online shop ta' Hansa Wines and Spirit.